B'investiment ta' 100,000 euro ġiet inawgurata faċilità sportiva ġdida f'Kerċem għal dawk kollha li jipprattikaw il-logħba tat-tennis fil-Gżira Għawdxija. Il-Ministru Għal Għawdex Justyne Caruana qalet li dan il-pitch il-ġdid tat-tennis li ħa post-sit li qabel kien jintuża bħala parkeġġ illegali huwa ta' qisien internazzjonali mgħammar b'faċilitajiet tal-ogħla livell. Hija spjegat li dan il-proġett modern se jtejjeb ferm il-kwalità tal-isports għall-Għawdxin. Naraw pitch moderna b'amra wkoll makkinarju u ekwipaġġament relatat mat-tennis biex inkunu nistgħu wkoll naraw din id-dixxiplina tkompli tikber u tissaħħaħ f'Għawdex. Il-Ministru tennit l-impenn tal-Ministeru biex ikompli jinvesti fl-isport u fil-faċilitajiet sportivi għaliex jemmen fit-talent Għawdxi u fl-investiment li hemm bżonn isir biex ikollna faċilitajiet adattati f'Għawdex stess. Il-Kap Eżekuttiv tal-Għawdex Sports Board Alvin Grek qal li l-ħolma tad-dilettanti tat-tennis f'Għawdex issa saret realtà grazzi għall-ħidma tal-Ministeru għal Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.